Il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet li l-Għaqda Repubblika sofrit ksur ta' drittijiet tagħha l smigħ xieraq meta l-Maġistrat Nadine Lija ma rikużatx ruħha mis-smigħ ta' proċeduri li Repubblika resqet brabta mal-każ tal-Bank Pilatus. L-Għaqda Repubblika mmexxija minħu l-esponent ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Kerry Aquilina Robert Aquilina kienet appellat minn sentenza li tat il-primawla tal-Qorti Ċivili sede Kostituzzjonali f'Jannar li għadda li fija għatata li Repubblika ma kellha l-ebda interess ġuridku fil-każ. Il-Qorti qalet ukoll li Repubblika ma kellix stat ta' vittma f'dan il-każ. Fis-sentenza tal-lum il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-Prim Mħallef Mark Ketkuti u magħmula wkoll mill-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul qalet li minħabba li l-proċeduri li resqet Repubblika ma kellhomx jaqsmu mad-drittijiet jew l-obbligi ċivili tagħha, Repubblika ma setax tilmenta li sofrit ksur jew ksur potenzjali ta' dritt tagħha għal smigħ ġust. Quddiem din id-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali, l-Għaqda Repubblika qalet li hija ddiżappuntata u għaldaqstant se tieħu dan il-każ quddiem il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu. Don David Muscat weħel 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li l-Qorti tal-Appell sabitu ħati li permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali juża kliem ta' mibeda fuq persuni mill-komunità LGBTIQ+. F'kitba minnhom il-qassis Mosti ta' 51 sena tkellem dwar il-possibilità li Abner Aquilina li jinsab akkużat bil-qtil tal-istudenta Pollakka Paulina Demska kien omosessuali, bisessuali jew possedut minn xitan u qal li l-omosessualità kienet qar milli tkun possedut. Huwa kien ġie liberat minn akkużi ta' diskors ta' mibeda wara li l-qorti sabet li ma kienx hemm intenzjoni malizzjuża min-naħa tiegħu. Kumment ieħor imtella taħt ritratt li juri lil Aquilina libes flokki kolorit, Don David Muscat qal li qisu kien għadu ġej lura mill-Gay Pride. Ta' dan id-diskors ingħatat twissija formali mill-Arċisqof Charles Scicluna.